Le, ma twilidx bi problemi, però ċertu problemi serji kienu żviluppaw. Illi dawn il-problemi kien hemm bżonn ta' operazzjonijiet, major operations fil-qalb. Kienu qalulhom isma' it's very risky, sta' jkun illi għazbis jasal sal-Ingilterra. 4 professuri differenti kienu kollha qaluli l-istess ħaġa. Kienu qaluli Lawrence, skużana, inti ma jistax ikollok tfal, għax inti infertili. Tawli fidejja u x'ħin rajtu għat sabiħ da t-tifel, mhux għax it-tifel tiegħek. Għad kemm sabiħ dan il-baby. Għalli għax kien hemm sena partikolari, sena partikolari li inti ma morġ l-Eurovision minħabba għax jiena għamil ċertu affarijiet. Għallu li nixtiequ li inti tirrappreżentana għal Ċipru. Mhux kulħadd jafa din l-istorja. Imma qalu li you have the voice that we are looking for, but unfortunately you are a bit too short for the part. Lawrence Gray, il-mistieden li jmiss fuq Kellymni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.